Pajjiżna għandu jibqa' sikur għal kulħadd, kemm jekk inti Malti u kemm jekk inti barrani. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat ftit tas-sigħat wara li dwiet l-aħbar dwar l-arrest taż-żewġ soldati brabta mal-omiċidju tal-Assana Sulejman fl-għomor ta' 42 sena. Dr. Muscat saħaq illi pajjiżna għandu jkun post sikur għal kulħadd. Lil minn hekk nemmen illi dan kollu qed juri illi pajjiżna huwa sigur għal kulħadd u għandu jibqa' sigur għal kulħadd, kemm jekk inti Malti, kemm jekk inti barrani. Permezz ta' filmat mibgħut lill-kmamar tal-aħbarijiet il-Prim Ministru laqa' ħidmet il-Pulizija sabiex solviet dan il-każ u saħaq illi dawn iż-żewġ persuni bl-ebda mod huma rappreżentanti tal-Forzi Armati. Jien ċert li dawn il-persuni arrestati ma jirrappreżentawx lill-Forzi Armati ta' Malta li jien konvint li qed jagħmlu xogħol importanti u tajjeb ħafna għas-soċjetà tagħna. Il-Prim Ministru qal ukoll li bħalissa għaddejja inkjesta interna biex tiddetermina jekk dan kienx każ iżolat ta' żewġ persuni jew inkella jekk jagħmilx parti minn xi ħaġa akbar. Xorta waħda hemm bżonn ta' riflessjoni dwar dak illi ġara. U bħalissa fil-Forzi Armati għaddejja investigazzjoni interna flimkien mas servizzi tas sigurtà oħra biex naraw jekk dan il-każ huwiex limitat għal dawn iż-żewġ persuni jew hemmx aktar ċirku akbar taħsib dwar dan kollu. Il-Prim Ministru saħaq ukoll li kliem ta' Mibegħda u diviżjoni m'għandhomx post fis-Soċjetà Maltija. Dan huwa wkoll prova ulterjuri ta' kemm il-kliem tal-firda u tal-Mibegħda mhux postu fostna. Huwa wkoll sinjal b'saħħtu ħafna lil min jxerred dan il-kliem u fejn jista' iwassal dan il-kliem. U għalhekk iridu nkomplu nsostnu għall-għaqda fost il-Maltin imma wkoll għall-għaqda fost dawk kollha li jgħixu fostna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.